Fil-ġurnata tal-miliet, bosta jenaqdu mal-eżis tagħhom u jqattaw sigħat jieħdu gost u jiklu xi ftit ikel tradizzjonali, forsi iktar mis-soltu. One News żar il-belt u saqsa lin-nies x'jkunu qegħdin jagħmlu f'din il-ġurnata tant speċjali. Fjum il-miliet ħafna familji naqdu flimkien biex jiċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Illum ġejna ġewwa l-Belt Valletta biex insaqsu ftit nies dwar x'ħajamlu fil-ġurnata tal-miliet. Il-maġġoranza tal-Maltin qalu li ħajgawdu l-miliet id-dar mal-familja. Mal-familja u palissa. Id-dar mal-familja hi. ġewwa hi. Mal-familja hi. Id-dar ħanoqogħdu. Għaxa jienu raġel qegħdin biss, u tfal jmorru jiklu għand ommijietom, bas l-ewwel tas-sena. Sejrin għand it-tfal niklu bej il-familja. Familja waħedna hi, kulħadd miġbur f'daru, l-aħjar ħaġa bħalissa. Jien muniku ma' tfal hi, u l-grandchildren, dawk l-importanti. Mal-familja. Raħdu pjaċir li għatlu mal-familja. Mal-familja. Biex jakkisbaħ. Mal-familja. Staqsejna wkoll jekk dan il-miliet in-nies hux se jagħmlu xi ħaġa partikolari li qatt m'għamlu qabel, però kważi kulħadd se jżomm mal-pjanijiet oriġinali tiegħu. Ħadd tagħmlu xi ħaġa partikolari? Jiena u tfal u l-mara, musajrin imkien nibżaw naqra. Għala fuq ħadna l-faċċin ma tibża naqra. U imbagħad fi kaswara imbagħad ħansajja xi ħaġa d-dar bħala laħam x'ismu u noqogħdu komplement id-dar. Le l-ikla biss dejjem. ħafna games u ngawdu naqru l-xurxin. Għammu Nikolant it-tifla. Naddu għajek, mux ekħi. Issa qabel kienu jiġu għandi saħt il-murin għandhom. Ġissajna għajjajt. Anzjana jien, mus nibża minn dal-mart, allura kemm noħroġ nixtri u dana biċċa kbira ġewwa. Waħdi m'għandi l-ħadd tħuti kollha mejtin m'għandix għand min immuru. Waħdi. Waqt li bdejna nduru mat-toroq tal-belt, iltqajna mas-Sindku Alfred Zammid fejn bdieqa qal li dan iż-żmien huwa ferm diffiċli minħabba l-mewt tal-ġenituri tiegħu u tal-appell tiegħu biex in-nies iqattaw din il-ġurnata mal-familja. Jiena għafimni mindu mietet ommi mod speċjali, mindu mietu l-ġenituri, ma mindu mietet ommi mod speċjali il-miliet madux li kien il-jum il-miliet, qed tifhem normali konna ninġabru għand ommi. Ma nippjanax imma nistenna li ikolli xistedina, jew oħti, jew hija, wieħed minn ħuti għandhom immuru mbagħad, qed tifhem. Però jiena nixtieq nappella lil kulħadd illi min għandu ommu missieru ħajjin ma jonqos li fil-miliet ikun magħhom għax wara jiddispjaċikom.